Meta kienet jieħu sehem fil-programm Għandi xi ngħid, Tony Zarb għalek. L-Air Malta fil-ġimgħat li ġejjin ħaterġa' timpjega n-nies. Ħaterġa' timpjega n-nies. Jista' jkollok. Ma f'liema setturi? Fil-settur ta' Kebikru. Dan ser isir fi żmien li tħejja pjanta ristrutturaru ma' 600 ħaddiem jistgħu jitilfu l-impjeg tagħhom minn mal-Air Malta. Tony Zarb qal li ma jagħmilx sens li f'dan iż-żmien l-Air Malta tkompli żżid il-ħaddiema fuq il-kodba tagħha. Joseph Farrugia, Direttur Ġenerali tal-Malta Employers Association, qal li fl-Air Malta ma baqax lok għal ineffiċjenzi. Qal li dan mhuwiex tort tal-ħaddiema u sostna li m'hemmx level playing field bejn l-Air Malta u l-low cost airlines. L-issib niċeċ illi il-low cost airlines ma jaħtlux fihom u hemm minnhom l-Air Malta ma ninsewx kif qal tajjeb. Niċeċ ta' turizmu meta jista' jkun niċeċ ta' turizmu, jista' jkun destinations. Imorru lek post ieħor. Fil-fatt low cost airlines mhux qegħdin kullimkien. Tkellem ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-UHM Gejtu Vella u qal li l-Air Malta m'għandix tiddependi mill-għajnuna li jagħti l-Gvern. Fil-programm ħadu sem għatta semmija u qalu li bħalma l-Gvern issab il-flus biex jgħin il-Greċja u lill-Irlanda, hekk ukoll għandu jagħmel ħalli jsalva lill-Air Malta.